Delegazzjoni uffiċjali u grupp ta' artisti minn Xi'an qed iżuru pajjiżna biex jippromovu skambju kulturali u bilaterali waqt avveniment speċjali li qed jorganizza ċ-Ċentru Kulturali Ċiniż f'Malta fl-okkażjoni tal-20 anniversarju mill-ftuħ tiegħu fostna. One News tkellem ma' Yuan Yuan, direttriċi taċ-Ċentru Kulturali Ċiniż f'Malta li nsab fil-Belt Valletta fejn spjegat is-simboliżmu wara għotja lil pajjiżna ta' par statwi li huma repliki ta' dawk storiċi li nstabu fil-Belt ta' Xi'an. L-istatwi se jkunu qed iżejnu l-ġnien tas-Serenità f'Santa Luċija magħruf ukoll bħala l-ġnien taċ-Ċiniżi. Yuan qaltilna li l-komunità Ċiniża hi ferm grata li tagħti din id-donazzjoni li ġiet ippreżentata mill-Amministrazzjoni Muniċipali tal-Kultura u t-Turiżmu ta' Xi'an. Din l-ewwel darba li repliki simili qed jingħataw lil xi pajjiż ieħor barrani. It's a symbol of our friendship, and usually Xi'an, they would present such beautiful copies of terracotta warriors to the sister cities. And this year, the China Cultural Center in Malta is very privileged to be the annual partner of Xi'an in cultural exchanges. Il-gwerra tat-terrakotta kienu nstabu f'Lintong, Xi'an f'Marzu tal-1974. Matul is-snin kienu mijiet ta' mexxejja barranin u politikanti li żaru din il-meravilja li minn dakinhar saret attrazzjoni ewlenija. Is-soldati kienu nħolqu fi żmien id-dinastija tal-ewwel imperatur Ċiniż Qin Shi Huang bilan li joffru protezzjoni lil mexxejja tal-pajjiż wara mewthom. Sa dan it-tant One News żaret ħejjiet qatt tal-istatwi fi ġnien is-Serenità qabel l-avvenimenti li se jiġu organizzati f'pajjiżna fejn se jiġu inawgurati għadha filgħaxija. Rappreżentanti tal-Amministrazzjoni Muniċipali għall-Kultura u t-Turiżmu ta' Xi'an stess se jippreżentaw din id-donazzjoni lill-Kunsill Lokali ta' Santa Luċija. Is-Sibt stess fit-8 ta' filgħaxija se jittella kunċert Ċiniż fl-istess ġnien. Waqt li l-għada laħat mill-5 ta' filgħaxija se tiftaħ fira tat-te u festival tal-lanterni fis-7 ta' filgħaxija. It-tnejn 24 ta' Lulju fis-7 ta' filgħaxija fiċ-Ċentru Kulturali Ċiniż f'Malta se tittella taħdita kulturali dwar il-protezzjoni tal-wirt kulturali. Dan iċ-ċentru fl-aħħar 20 sena serva biex isaħħaħ u jaqgħad iż-żewġ popli flimkien. Din il-ħidma kontribut ukoll għal aktar iżvilupp profond fir-relazzjoni bejn Malta u ċ-Ċina li storikament imbdiet mill-Prim Ministru Malti Dom Mintoff meta fil-31 ta' Jannar tal-1972 kien sar l-ewwel mexxej Ewropew li żar iċ-Ċina u stabbilixxa relazzjonijiet importanti ma' dan il-ġigant fl-Asja. In the past 2 decades, the CCC in Malta has been very proud to serve as the platform and to build bridges to promote the mutual understanding and friendly relations between our two countries and two peoples.